nkomplu il-programm Local Angle miegħi Christian Busuttil nfakkarkom biex tiċċekjaw il-Facebook page ta' Local Angle kif ukoll il-Facebook page ta' Xejk fejn hemmhekk nżommkom informati b'dak kollu li jkun qed jiġri permezz ta' dan il-programm kif ukoll permezz ta' Facebook page ta' Xejk intom tibqgħu informati b'dak kollu li jkun qed jiġri fuq dan l-istazzjon. Fil-tieni parti ta' dan il-programm ser nintaqgħu ma' Fuzzhoneys. Għandi miegħi lill-Caroline u lill-Francesca li ser nintaqgħu magħhom f'aktar dettall ukoll niċċekjaw kif bdejtu dan il-proġett issa tgħid. Law għandek kif intom? Right. Qed inhaw hekk nirgazzakom ħafna ta' l-istadina li kont għamiltilkom huwa ċejtajtu. Forsi tgħidilna anti Francesca, kif bdejtu dan il-proġett? Hemm xi bażikament ġust darba ntajna u konna għadna xuxin l-indoqqu tnej u whatever. U għadna mistennu ġemgħu xi darba. Insomma, għadna hekk qed ħanltaqgħu ma' Caroline ġust biex indoqqu. U hekk xi li ħadmet il-ħadu li ħaġa fa' speċi ġust dejjem xaqt band u hekk u hekk xi li dikinhar. Mbagħad tajna ndoqgħu dikinhar il-ġurnata fa' speċi. U kif beda dan l-isem li issa Sirtu prominenti fih. Identi. Id-doqgħu shows. L-isem. L-isem tal-band. Għax Franċiska tuża l-pedala Fuzz. U dak jagħmel il-ħoss tagħna nara ħiena allura qed Fuzz il-kelma trid tkun hemm mhux hekk. Le, x'aħna bażikament jien fuq l-isem tal-band li hija kienet xi ħaġa tipu vera kienet big deal fa' speċi. U insomma, u vera xtaqt il-kelma Fuzz ħafna u hi vera tipu diffiċli biex tagħżel, tipu kemm nitilha l-istassija u pinġejtilha l-logos jiġifieri. U mbagħad insomma qadna ngħidu wara dik iktar aħjar u dik iktar aħjar. U kellna ġest xebba klim u jkollhom Fuzz fiha Fuzz. Eżatt, noqogħdu naqduhom. Kien hemm funny ta' fem Fuzz. Fuzz fatal. X'kien hemm iktar. Arrejt. U mbagħad inti x'idejtu? U mbagħad inti x'idejtu għal Fuzzhoneys. Għax ħani tipu Maltija ħafna u aħna Fuzz biexi hekk. L-isem Malta whatever ġej mill-laser. U vera hekk. Għalli ħagħa, għalli, jisa emmu f-fajiet għalli, sa tifta ħafna minna f-spieġi. Kontu ħattu sem u kol, fuħed minn l-avvenimenti li jisir ta' kull sanna tista ta' jtissa, Rock This Out, kontu daqqejtu fieħ. L-ewel show ta' għana da' jtissa. Eżat, l-darba daqqejna. L-ewel darba daqqejtu, pala Fuzzhoneys, siġbiri għatibqaw tifta kruħ. Verza ġen kienet kull ħagħa. Kif kienet l-atmosfera hemmhekk fil-post li jdinna inti Caroline? Kien hemm in-nies kuraġġ. Tistenna biex xerak. Kienet naqra qastajt nemmen jien imma qasna kif nispjega minn. Għax it was. Lejn vera bżajt jiġifieri. Fan imma. Vera bżajt ħafna. Tipo n-nies jekk ma tafx xa jaħsbu mill-ħoss tipo għadhom qatt ma semgħuna hekk. U vera żammitni kalma pa speċi ħafna. Għetnej l-ek, mekx li rnexxie li ma naqafx pa' speċi. Mbagħad minn dikin ġest għajna niggigjaw pa' speċi, vera marret tajjeb ħafna għall-ewwel darba pa' speċi. Naħseb ben żohra għenukom ukoll fis-sesħin. Ija le eżin support u hekk imma issna aħna ma tantx konna nħaltu l-ħoss tagħna, ġest qedna dikinhar naqbdu ndoqqu dikinhar u nawx jiġri pa' speċi. U hekk xi ħadmet. Kontu martu wkoll f'Settembru li għadda l-Ingilterra. Mwita ta' X-London. L-istess dik, kien qisu l-ewwel gig tagħna. L-istess kif tgħid. Atmosfera tan-nies hija. Le, l-atmosfera tan-nies differenti imma l-eċitament li kellna kien qisu l-istess. Tal-ewwel gig. Ħaġa kbira kienet ħafna li wkoll. Tipo u fejn daqqejna kien hemm il-dik il-pedestel li jgħidula. Kien qisha platina insomma barra ġuda l-bar. U kien l-ewwel post li daq Bob Dylan ġol okej. U tnejn tipo Bob Dylan jogħġobna hekk u. Ekk, il-fatt li Londra ġest kontinwament inti taf li ħaddu hemm, imma mbagħad kull darba qisha f'moħħok tipo Londra ġew ħafna affarijiet fil-mużiċisti minħobbu taf kif. U kienet opportunità vera sabiħa f'speċi. Tibda inti Caroline, l-influwenzi tiegħek tal-mużika. Beatles, Blur, Queens of the Stone Age, għandi ħafna naqra taħlita. U jien l-istess taħna tipo nibblendja ħafna bħala tipi ta' bands. Mbagħad jien tipu affarijiet personali vera nħobb affarijiet hekk naqri iktar tipu 60s eżempju u l-Beatles aħna tnejn nħobbhom. Mbagħad jien tipu
Fejtlu, Enough, The Kinks, u Chucking Blue, u għek vera 60s u 70s għam xabajek muzika vera tajba. Allora isna, anki Doors eżempju, Doors 70s u vera, vera, għandhom impatt kbir per speċi fuq il-taste tagħhom l-aspetta kif indoqqu. Mikael, intom zazax ukoll influwenzawkom dawk il-bands tas-sejn 60, 70. Naħseb iktar. Eżatt, iktar b'saħħithom. Issa l-istorja tal-mużika. Amazing. Dak iż-żmien. Nixtieq li twilet qabel ta'. Jesse. Mela, se nitkellmu dwar waħda mis-singles kull kontu ħriġtu sola. Kif bdiet din is-single? Vera qas niftakar ġol l-garax u friend tifqarif. Mbagħad nagħmel nipprova naqgħad magħha. Minn hemm vera ma nafx hekk ġiet imbagħad. Tiet l-ewwel darba li nixxieli nagħmel chord, mbagħad fis-sesin qisni nagħmel scale, insomma l-pentatonic scale, u vera fraħt. Bajt ndoqqa, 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 ndoqqa. Speċjali minna d-diska pa' speċja, x vera b'fraħt l-istajt minna dik l-ħagġa. L-għalab għurin provaw niftakru fil-fat kif bdiet. U vera ġest. Ma nafx kif ftakar. Ġraħti, vera funny kienet. Ġiet tkunu fil-ħin li ma tistennawx, li tibdaw xi ħaġa. Ċekku. Jiskom, minna ma tobsru. Flimkien u trid tagħmilha dik. Ovvjament, se naraw issa music video ta' din id-diska, se nkompru wkoll intervista ma' Fuzzhoneys minn hawn ftit ieħor, se nsegwu issa music video sola. Għada għam nsegwu dan il-music video ta' Fuzzhoneys u il-diska ta' Home Soul. Music video li kien l-ewwel wieħed għalikom ta' di produzzjoni nimmaġina. Kif inħoloq dan il-music video? Forsi tgħidilna anti Karolajn. Merba tiħbib oħra, ġust friend kellha idea
li konna xot sindoq u t-tedit jom naqra wahda sew. Bix jġifu lek, tibtana. U nħolq dan il-music video li jissa tistaw tara ukoll fuq YouTube dak li jkun jista' jarħemmek u ovvjament jista' wiċċek jew il-Facebook page tagħkom f'aktar dettalji se nitkellmu wkoll dwar minn hawn ftit ieħor. Hemm proġett li għandkom din is-sena sa li ssalebrejna sena ġdida. Nifhem, is-saċ proġetti iktar bħalissa ġisħan nifuka fuq nikbu affarijiet ġodda bħal speċi għax vera daqqejna l-mużika li kellna użin il-dik li kellna l-sajf. U għajna ndoqqu l-istess ħaġa. U issa ġis wasal żmien li. Xaġa ġdida. Aha, il-ħossi kbir naqa' bħal speċi, ġis niddisk jekk insibu l-istili l-oħrajn li nistgħu nilevew bħal speċi iktar nippruvjaw naqgħu. Fil-bidu meta updejtu, tajtina forsi indikarajn, kif stajtu tistabilixxu l-istili titu timxu fuqu? Ġus bdejna ndoqqu, u ħareġ ħoss u għedna. Alright. U ma tistgħux teskludu fl-ġinnis li ħadħorġu aktar quddiem li l-istil jaf jinbidel ukoll. Mhux jinbidel jikber ta'. Jew jikber. Għax is-saċ ġest l-istil tagħna ġis ħareġ waħdu. U issa għandna bżonn tipo ġest mużikalment nkunu naqra ħjar mill-aspett ta' teknika, songwriting u hekk. Nżommu l-istess stil, imma ġest issa niftħu ħnaqa bħall-kieġi. Mhux li nitlu f'ħafna stili oħra. Naħseb li rammen. Naħseb aktar ma jgħaddi żmien aktar il-band nimmatura wkoll. Eżatt, eżatt, tikber. Mużika u. Anki suġġetti tipo tal-lyrics in general, tipo tara minn sentej ilu għalissa, tik. Ħad taħseb affarijiet differenti mbagħad. So, importanti li jkollok dik is-sajkel anke fil-mużika. Nista' nimmaġina kif qed intitkellmu li tqattgħu ħafna ħin flimkien u naħseb. Speċjalment bil-gigs vera, kemm nagħmel xulxin laqgħa. Vera. Imma kellu l-libera tal-ġen. Thank you. U naħseb li tmorru tajja flimkien anke meta tkunu bir-rehearsals tagħkom. Jowen kalla ġili kun hemm xi moment li ma taqblux. Ikun hemm momenti. Ma kellna lajn torus, allura pa' speċi. Naqblu. Xi mod nagħmlu bilanċ pa' speċi. Mela, Caroline, tista' forsi tgħidilna kif tħossukom meta taraw dik il-folla quddiemkom fil-gigs li jkollkom. Issa xo tanċ tara l-folla dak il-ħin biex biddaw l-fajnejk. Mbagħad tinżel wara tgħid, alright, wow. Għax bad kien hemm reazzjonijiet wara n-nies. Raqisek iktar wara mhux waqt li tuna tiddoq. Naħsibu jkollok kuntatt kontinwu għan-nies fuq Facebook. Ija, nħobbu nitfgħu xi ħaġa. Nitfgħu affarijiet ta' ġest hekk nirhom naqam il-karattru tagħna saċ imma. Interaction. Vera, aha. Tipo biex ikunu jafuna mhux ġest mill-ħoss u anke l-karattru għażin anke l-enerġija aħna vera fan anke l-ħoss tagħna. Taffet mal-mużika. Tipo nippruvaw orajt forsi jkun hemm stili ta' ċertu mod fil-mużika, minnhom nippruvaw nkunu kemm jista' nkun groovy u l-inġelu n-nies jisfnu fil-verità dejjem. Kun sabiħ, jek jenna xirek ġeri nissi. Fil-gigs nasab tħorġu xie covers? Ma tanċi nħobbu namlu għa. Meta jkollna xie gigek naqra differenti. Saċ darb tebi samlija. Eżat. Ma laħar wahda ridna pa' speċi namlu covers, kienet jisabbu. Jow biex intawlu naqra. Dak li kun ukoll li kun irti oħra s-origins tiegħu. Eżat. Mela dik li sbaħ. Dik li sbaħ ħaġa ta' kwalunkwe band u artist lokali. Fl-aħħar mistoqsija, tgħidulna tgħid forsi żewġ opinjonijiet minn għandkom. Kif għaddejja l-mużika lokali fl-opinjoni tagħkom? Tal-ġen. I like it. Ifhem għandna qabel tal-ġen vera. Tipo għandna xiex inkunu proud u dejjem iżżid dik il-ħaġa aktar ma jgħaddi żmien mhux ġest fil-mużika tipo l-arti. F'affarijiet teatru mhux l-affarijiet ta' teatru. Innotajt li f'dawn l-aħħar ħames snin il-mużika lokali kibret mhux ħażin anke ħarġu aktar bands li ħadd ma sar jaf ma kien jaf bihom u ħarġu issa. Fatti tidoq. U hemm minnhom vera iżżin ikunu ilhom indoqgħu xi ħames snin eżempju li ma kontx naw. Anke Plateau Żrim biex eżempju vera m'għandhomx ftit ilhom naqa' naħseb ilhom. U mbagħad hemm tipo Brodu ilhom ftit ukoll. Bas li batem l-actual bands li għamlu l-istoria tipo Maltija, tipo eżempju Bra, kon nitkellem fuq il-Bean Growers.
Tipo, għanna bands għaxi xinkunu braw il-perfeċ, u dejjem iżidu. U reċenti specialment, l-istili dejjem jisom jespandew. Mela, grazzi Francesca, kif ukoll ilek Caroline, qabel xejn imma tgħidulna forsi dak li jkun fejn jista' jidħol fuq il-Facebook page tagħkom biex iksib aktar dettalji. Kemm tiktbu Fuzzhoneys. U dak li jkun jista' jżommkom jisom informatru wkoll mill-gigs li ħajkolkom din is-sena u anke forsi singles u videos li forsi toħorġu din is-sena wkoll. Kollox hemm poġġu, mbagħad tipo YouTube. Kważi kollox ikun hemm fuq Facebook stess, jiġifieri minn ikun rid jara xi ħaġa. Grazzi, grazzi miġġiet lilkom, ħalfixin nagħmilkom din l-intervista u nawguralkom kull suċċess għal din is-sena bl-adubju. Grazzi. Thank you. Bekk se nintemmu din l-intervista li kellna llum ma' Fuzzhoneys, kellna magħna wkoll Caroline u li Francesca li sirna nafu aktar b'mod dettaljat dwar il-band tagħhom. Wasalna fi tmiem ta' programm ieħor, qabel xejn nixtieq ningrazzja lill-direttur ta' dan il-programm Charles Side, grazzi wkoll il-kamera persons kif ukoll lil dawk kollha li jagħtu kontribut tagħhom f'dan il-programm. Nixtieq ningrazzja wkoll lill-sponsors personali tiegħi, nixtieq ningrazzja lill-serjo tal-Belt u Raħal Ġdid għal ħwejjeġ li kolli ta' kull ġimgħa kif ukoll lill-Chris Mifsud ta' Maf Hairdressing ta' Santa Venera. Ser nara bl-axar music video kif namlu bħassot u fit-tmim ta' kull program, ser naraw music video tajab ħafna li kien ħareġ fil-xogħol li għaddew mingħand The Crowns u Someone Else. Nintaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla il-ħamis fl-10 ta' filgħaxija u repetizzjoni s-sibt fil-sija u nofs ta' wara nofsinhar. Ciao ciao! Her radiant eyes and graceful hair.